3 snin ta' preparazzjoni u riċerka intensiva waslu għat ħawil ta' 53 siġra u għażla sħiħa ta' pjanti indiġeni li jsebħu l-madwar tal-foss bl-ilwien tagħhom skont l-istaġun. Dan it-ħawil ser ikompli jikkumplimenta l-proġetti varji li saru bilan li l-belt kapitali Maltija tkompli taxxeq il-viżitaturi li ta' kuljum jgħaddu minn fuq il-foss tal-belt. Iltqajna ma' Ikompli, il-konsulent tal-ortikultura fih dan il-korporazzjoni ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li stqarr magħna li ilu 3 snin sħaħ jaħdem fuq dan il-proġett u jħossu sodisfat li ddedika ruħu lejn dan il-proġett b'tali mod li seta' jidħol fl-anqas dettall tal-proġett. Issa wasalna aħna hawnhekk fl-aħħar faż tal-proġett inna għaddejjin fl-aħħar snin nagħmlu riċerki estensivi aħna hawnhekk tal-ambjent kif inhu l-klima partikolari li aħna għandna il-wind tunnels għaddejjin, ix-xemx kif jaffettwa l-ambjent. Hawnhekk wieħed se jsib Wirja tal-Patrimonju Naturali Malti. Fissrinna li l-materjal li bih qiegħed jinħadem il-proġett huwa esklusivament Malti. Il-foss ikun mimli saru ħommu b'siġar Maltin bħal balluta u siġra ta' żebbuġ kif ukoll pjanti tipiċi Maltin fosthom in-narċis u idnet il-baħar. X'Kembri spjega li l-ħamrija li ser tintuża għalkemm naturali, is-saffi tagħha ser ikunu komposti minn elementi differenti li jiżguraw li s-siġar u l-pjanti jkunu kapaċi jsostnu lilhom infushom mingħajr xkiel. Min-naħa tiegħu, iċ-ċermen tal-korporazzjoni Stefan Zrinzot Apparti stqarr li dan il-proġett wasal fil-fażi finali tiegħu u wara li jinfetaħ għall-pubbliku ser ikun spazju msejjes bl-istorja. Qegħdin fl-aħħar fażijiet ta' dan il-proġett tal-ġnien li qed isir fil-foss hawnhekk fil-daħla tal-belt Valletta fejn bħalissa għaddej il-proċess ta' tħawil ta' siġar u parti mit-tlestija ta' dan il-proġett. Ftit tal-ġimgħa oħra nkunu qegħdin naraw it-tlestija ta' dan il-proġett, proġett li hawnhekk se jkun qed isebbaħ dan il-foss filwaqt li jagħti spazju rikreazzjonali illi minnu nnifsu jirrakkonta l-istorja kbira li għandu dan il-foss bħala parti mill-istorja tal-belt Valletta.